Malta kisbet l-inqas rata fl-istorja fit-tluq bikri ta' żgħażagħ mill-edukazzjoni u t-taħriġ, dik ta' 8.6% skont l-aħħar ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Ir-riżultat ukoll ipoġġi lil pajjiżna taħt il-medja tal-Unjoni Ewropea li bħalissa hi 9.1% waqt li jimmarka pass storiku fil-qasam edukattiv Malti. Ir-rata fiha nnifisha wkoll tfisser li Malta laħqet qabel il-waqt il-mira stabbilita mill-Unjoni Ewropea għas-sena 2030 grazzi għal progress b'mod konsistenti u politika fokata u aħjar minn diversi stati membri oħra bħal Ġermanja, Spanja u l-Finlandja. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni Clifton Grima attribwixxa s-suċċess għall-investiment dirett fl-edukaturi u l-istudenti flimkien ma' strateġiji ta' prevenzjoni proattiva u enfasizzaw ukoll ir-rwol tal-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni 2024-2030 li qed wassal għal bidliet fil-mod kif qed jiġi indirizzat it-tluq bikri. Fost dawn kien hemm l-introduzzjoni u t-tisjeħ tal-Applied Vocational Certificate waslu biex aktar studenti jażlu li jkomplu l-istudji tagħhom wara l-edukazzjoni obbligatorja. Skont il-Eurostat, ir-rata ta' tluq bikri f'pajjiżna ta' 8.6% ta' minna fost l-aktar riżultati pożittivi li nkisbu mill-2017. Fl-2005 din ir-rata kienet tilħaq 33%. Ir-riżultat għandu wkoll implikazzjonijiet fuq l-opportunitajiet fl-impjigi offruti u l-parteċipazzjoni soċjali taż-żgħażagħ, kif inhu wkoll stabbilit mill-Viżjoni Malta 2050 fejn il-Gvern irid joħloq sistema aktar inklusiva u ffukata fuq il-bżonnijiet tal-istudenti.